Mexxin ġmielhom ix-xogħlijiet fl-iskola primarja ġdida fil-Qawra b'investiment ta' 12 miljun euro sabiex f'Settembru li ġej tilqa' fiha l-ewwel studenti. Din l-iskola proġett ieħor tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda ser tkun qed tikkumplimenta l-iskola primarja eżistenti fil-Qawra li wkoll ser tibqa' miftuħa. Il-perit responsabbli mill-proġett Joseph Attard għal Mawa News kif dan il-proġett se jtaffim il-problema ta' żieda fil-popolazzjoni f'din il-lokalità billi madwar 500 tifel u tifla ser jibdew jitalmu fi skola ġdida magħmra bl-aqwa faċilitajiet għat-tagħlim. Dal-proġett li huwa proġett mifrux fuq aktar minn 9,000 metru kwadru ħajprovdi aktar minn 40 klassi ġdida biex jintużaw l-edukazzjoni ta' tfal tal-lokalità. Dawn ħajjajnu l-iskola eżistenti biex tipprovdi faċilitajiet aħjar milli bħalissa qed nipprovdu. Il-perit Attard spjega li dan il-proġett mifrux fuq sitt solari ser ikun imqassam f'diversi żoni b'dawk ewlenin ikunu l-iskola primarja, child care center u sala kbira li fiha jistgħu jittellew bosta attivitajiet. Bażikament huwa mqassam il-ground floor jakkomoda xi classrooms u child care center u għandna klassijiet fuq solari oħrajn. Għandna fejn hemmhekk li ħatkun il-ħoll u fejn aħna qegħdin preżentament hija outdoor area bħala recreational. It-tfal li se jibdew jattentu f'din l-iskola ġdida se jkollhom ukoll ground ġdid għall-lob tal-futsal, żewġ kort tal-badminton u ġim fuq ġewwa. Bħal kull skola oħra ġdida l-iskola qed tinbena b'mod li tiffranka l-enerġija bl-aperturi kollha se jkunu bi ħġieġ double glazed dwar li jaħdmu kollha bis-sistema LED u soqfa u ħitan tal-faċċati li se jinksew b'materjal apposta biex jikkontrolla aħjar it-temperatura fil-binja. L-ilma tax-xita se jinġabar kollu f'ġibju li nbena taħt l-iskola biex jintuża l-faċilitajiet sanitarju għat-tisqija tas-siġar u l-pjanti. Il-proġett jaħseb ukoll biex itaffi l-problema ta' parkeġġ f'dawn l-inħawi għax inkluż fih ser ikun hemm parkeġġ ta' żewġ solari ser jakkomeda fih madwar 400 karozza. Qed insaqfu l-aħħar ftit mill-car parks li għandna żewġ solari li dawn ħajkunu jakkomodaw madwar 380 karozza u li huma aċċessibbli minn żewġ toroq differenti. Il-proġett mistenni jitlesta l-kollox is-sena d-dieħla sabiex kif imwiegħed fil-baġit tal din is-sena, it-tfal ta' dawn l-inħawi u l-edukaturi tagħhom ikollhom skola oħra tal-ogħla livell. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.